Fl-ewwel kwart ta' din is-sena Malta rreġistrat l-ogħla surplus fil-finanzi pubbliċi minn fost il-pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea. Filwaqt li fl-Unjoni Ewropea kien hemm deficit medju ta' 1% tal-ġid nazzjonali, bejn Jannar u Marzu Malta kellha surplus ta' 3.5%. Jirriżulta li r-riżultat li kiseb pajjiżna kien l-aqwa riżultat fiskali li qatt ġie osservat għal pajjiżna mindu bdiet tinġabar din l-istatistika. Dan wara sensiela ta' deficits qawwija, tant li fl-aħħar kwart qabel il-bidla fil-gvern fl-2013 kien osservat deficit ta' 4.1%. B'kuntrast, skont il-Eurostat f'dawn l-aħħar 15-il xahar il-finanzi pubbliċi ta' pajjiżna dejjem kienu f'surplus jew f'bilanċ. Intant stqarrija oħra tal-Eurostat indikat li fl-ewwel kwart tal-2017 pajjiżna kellu r-raba' l-akbar tnaqqis fil-pis tad-dejn nazzjonali minn fost il-pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea. Id-dejn nazzjonali naqas b'2.9% tal-ġid nazzjonali f'Malta. Brata ta' dejn taħt is-60% Malta hija konformi mar-regoli tal-Unjoni Ewropea. Dan wara bidla enormi li rat id-dejn tal-pajjiż jinżel minn 71.5% fl-2013 għal 59% fl-ewwel kwart ta' din is-sena. B'hekk il-leġislatura li għaddiet għalqet bl-aqwa surplus fl-istorja ta' pajjiżna u bl-anqas rata ta' dejn nazzjonali mill-1998.